Mill-bidu ta' din is-sena bdiet taħdem iċ-Children's House f'Santa Venera, fejn tfal imorru biex jiexdu f'ambjent adattat għalihom. Fi żjara li jagħmel il-Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali, il-Familja u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon ġie spjegat kif f'din il-binja qed isiru l-investigazzjonijiet minn uffiċjali tal-Pulizija, tobba u anki professjonisti li jaħdmu fid-Direttorat għall-ħarsien tat-tfal. Id-direttur ta' dan id-direttorat, Steve Libreri, spjega li din id-dar taħseb fil-partikolaritajiet ta' tfulija u l-professjonisti għajnu li t-tfal jiftakru episodi li jkunu xida tagħhom b'lingwaġġ u f'atmosfera adattati għalihom. Mhuwiex fair illi nħallu l-tfal joqogħdu jduru minn post għal ieħor biex jagħtu biċċa ta' storja lil dak u biċċa tal-istorja lil ieħor. Allura l-idea hija li nġibu lil kulħadd hawnhekk u t-tifel jista' jaqsam l-istorja darba, imma ikun hemm nies ittrenjati apposta biex jgħinu l-tfal jiftħu iktar fuq il-memorja ħalli jkunu jistgħu jagħtu kemm jista' jkun dettall u narrattiva rikka. Professjonisti differenti kollhom aċċess minn kamra l-oħra waqt li tkun qed tingħata x-xhieda ta' tfal permezz ta' kameras fil-kmamar li jistgħu jintużaw biex professjonisti jintervjenu u jikkomunikaw ma' min ikun qed jistaqsi lit-tfal. Ix-xhieda ta' tfal li tiġi segwita mill-imħallef u professjonisti oħra tiġi rekordjata minn tamira apposta li jirrekordja l-filmati b'mod sieħ. Dawn il-filmati qed jintużaw regolarment mill-qorti kriminali u l-qorti tal-minorenni biex it-tfal ma jkollhomx għalfejn jiġdu fil-qorti. Din rajna kambjament importanti ħafna. Fil-waqt li Child Protection minn dejjem kellu is-sena ta' Child Protection hija intervisti ma' tfal, però meta mbagħad żidna dan il-livell, rajna illi tfal qegħdin jiftħu b'mod aktar komdu u allura żidna r-rikkezza fl-istejjer fid-disclosures li qegħdin jagħtuna tfal. Il-Ministru Michael Falzon fakkar li l-iskop ewlieni ta' din id-dar huwa li t-trauma fuq it-tfal tkun mill-inqas. Wet irid jara bħala katina tajjeb meta daħħalna liġi ta' tfal in-fors f'Lulju, waħda mill-affarijiet li hemm innovattivi fil-liġi hija preċiżament li jkun hemm il-Children's House. L-iskop tagħha huwa wieħed sempliċi. Il-tfal jagħtu il-kontribut jagħtu x-xhieda tagħhom imma dejjem kemm jista' jkun f'ambjent li jkun tajjeb għalihom biex ngħidlek u iktar minn kollox li ma jqgħodux jgħixu l-esperjenza għal darba tnejn tlieta.